naħseb illum kienet l-arġuna ta' ħajti. Jekk niftakar sew kont int li kissirtu. Għall-inqas, id-dokumenti kollek jewru. Għall-ewwel darba ħassejtni tranquill. Bħalma jiġi f'każijiet bħal dawn. Alfred iddeċida li jieħu d-daqqa kollha waħdu. Ġi mbagħad meta jroġ minnħabs, jkun jista' jirikatta lil Juan u jħodlu dak li jrid minn għandu. Mhux ħajin nexxieli noħodlu d-djarju. Jekk tittajċi ħaġa vek aqbad u għajta toqgħodx tilgħabni bil-tliem. Ma vera nixtieq jibatti ta' dak kollu li jagħmel. Jien naħseb li Juan għamel dak kollu biex jesal altar. Jien se nidħol hemm ġew u se ngħidilha x'għamilt. Se nidrab kollox Juan. Ara ma jfettilekx Alfred, ara bistersaq lejha. Fi każ tiegħi, il-preżent għadu marbut mal-passat.